Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-ħeġġa l-bidla li għandu l-Gvern hija l-prinċipju li jiddistingwixxi l-Moviment Laburista mill-Oppożizzjoni. F'attività politika f'Ħażebbuġ, Dr. Muscat innota d-differenza bejn l-argumentazzjoni tal-Gvern xprunata mill-bidla u dik tal-Oppożizzjoni li trid kollox jibqa' kif inhu. Qal li l-argumenti li saru tul il-kampanja għal kap tal-Partit Nazzjonalista kienu dejjem iffukati biex l-affarijiet jibqgħu l-istess u f'ċertu każijiet jitreġġa l-arloġġ lura. Saħaq li dan mhux il-mod kif jaħdem il-Gvern. L-argumentazzjoni, il-formament is the state of mind, il-mod tar-raġunament kien dejjem għaliex m'għandniex nagħmlu xi ħaġa. Għaliex għandna nibqgħu kif aħna. Aħna l-argumentazzjoni tagħna hija totalment differenti. L-argumentazzjoni tagħna hija nnotaw dejjem għaliex għandna nbidlu. Għaliex hemm bżonn li nimxu l qudiem. Għaliex kif aħna jista' jkolli għaddejjin illum, imma mhux ħankunu lesti għal għada, future proof. Għaliex li nkunu kontenti bli għandna llum u li nkunu fejn aħna llum mhux ħajkun biżżejjed għal uliedna. Jekk mhux ħanbidlu, uliedna f'mument minnhom ħajqumu ħajjgħidu isma' ta' qabilna m'għamlu xejn. Dr. Muscat saħaq li fil-waqt l-Oppożizzjoni tiegħda tipprova tirranġa l-problemi kbar interni li għandhom, il-Gvern għaddej f'ħidma sħiħa biex iġib il-bidla fatt ta' setturi fosthom bidla fil-liġijiet tal-prostituzzjoni biex titneħħa l-iskjavitu u l-inugwaljanza. Aħna mmarkati bħala post minn fejn jinġabu nisa mill-vant tal-Ewropa biex jiġu traffikati għaw Malta u f'pajjiżi oħra bħala skjavi tas-sess. F'dal pajjiż li għandu knisja għal kull ġurnata. F'dal pajjiż illi kulħadd jgħid li jemmen fil-valuri, nistgħu inħallu sitwazzjoni li nagħlqu għajnejna għal din l-iskjavitu. Ngħid dik tkun ipokrazija kbira. Semma l-ġlieda kontra droga u qal li sallum falliet u għalhekk hemm bżonn ta' diskussjoni. Dan fil-waqt li għamilha ċara li għandha titwessa d-diskussjoni dwar l-użu tal-kannabis fil-qasam mediku. Jekk hemm tobba li lesti li jiktbu ċertu mediċini li jistgħu jserħu, x'ħanejt jikkuraw, li jistgħu jserħu lil min għandu xi kanser li qed jweġġgħu minn filgħodu sa flaxija. Jien xi dritt għandi jekk it-tabib jgħidlu illi dik tista' sserħu dik il-mediċina, jien xi dritt għandi li waqfu lil dak il-pazjent milli jisib titserħan. Dwar l-IVF saħaq li għal-kontrarju ta' dak li qed tipprova ssostni l-Oppożizzjoni, pajjiżna diġà ħa deċiżjoni fuq l-ifriżar tal-embrijuni u fil-fatt diġà għandna żewġ embrijuni friżati. Qal li l-pass li jmissu għal wieħed jiddiskuti xi jsir minnhom u x'responsabbiltà hemm. Il-Prim Ministru saħaq li għalkemm politikament u weħfef li ma tagħmel xejn għax ma taffettwa lil ħadd, dan mhux il-mandat ta' dan il-Gvern. Ikun hemm min jgħidi anke internament jgħid inħallu l-affarijiet kif huma. Le l-mandat tagħna mhux dak. U l-mandat tagħna mhuwiex biex noqogħdu niddiskutu jekk nagħmlu wiex. Il-mandat tagħna huwa li niddiskutu kif se nagħmluha il-bidla.